Għall-ewwel darba fl-istorja għaddejjin id-diskussjonijiet dwar ftehim settorjali għal tliet korpi dixxiplinati dawn huma l-uffiċjali tal-Protezzjoni Ċivili, il-Forzi Armati u l-Uffiċjali Korrettivi. Dan seta' jseħħ wara li dan il-Gvern ta' dritt lil dawn il-ħaddiema li jissieħbu f'Union. Dwar l-andament ta' dawn id-diskussjonijiet is-Segretarju tas Civil Protection Union, is-Sur Jonathan Kallus, sostna li l-unika referenza għal dawn il-ħaddiema kien biss dokument li kien jieħu iktar drittijiet milli jagħti. L-aħħar laqas kellna sectoral agreement kien hemm wages and salaries tan-1999 u fih dan il-punti li kien hemm il-ħaddiema tad-dipartiment kienu iktar ibatu milli jgawdu li jekk suppost ħaddiem ġo skala partikolari jitħallas overtime. Ħaddiema tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili fl-istess skala ma kinux jitħallsu overtime. Kallus qal li lura fl-2003 l-Assoċjazzjoni tal-ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili kienet ppreżentat 4 punti lill-Ministru tal-Intern ta' dak iż-żmien. Madankollu kien dan il-Gvern li wettaq 3 minnhom filwaqt li l-punt ieħor qed jiġi diskuss. F'dan il-proċess ta' ftehim settorjali l-membri tal-Forzi Armati u l-Uffiċjali Korrettivi qed ikunu rrappreżentati mit-taqsima tal-korpi dixxiplinati fih dan il-General Workers Union. Is-Segretarju ta' din it-taqsima Surġent Teo Vella qal li hemm rieda tajba minn kull naħa. Huma wara dak li ffirmar tal-Pulizija, issa x-xewqa tagħhom hija li anke huma ma jkunux esklużi minn dak kollu u nemmnu li hemm rieda tajba minn kulħadd. Jista' jkun il-proċess kultant jieħu daqsxejn fit-tul, jieħu ftit fit-tul, ħafna drabi għax irridu minn diversi entitajiet. Fil-każ tal-Uffiċjali Korrettivi dawn qatt ma kellhom ftehim settorjali, iżda sempliċiment dokument magħmul mill-Gvern ta' dak iż-żmien. L-Uffiċjali tal-ħabs għandhom dokument li jmur lura minn 1993 u jirregolarizzhom saħansitra għandhom l-istruttura tal-gradi, semmi 5 gradi biss. Li fl-opinjoni tiegħi kienet diġà skaduta 1993 meta saret u għandha bżonn tiġi upgraded għaċ-ċirkostanzi tal-lum. Vella jgħid li d-diskussjonijiet qed isiru biex il-membri tal-Forzi Armati jkollhom kundizzjonijiet aħjar. Le, inti jkollok id-dokument ta' meta tidħol fl-armata tkun taf x'kundizzjonijiet ħajkunu u m'hemmx ftehim settorjali f'dak ir-rigward. Fil-call of application inti jkollok tkun taf ħajkun l-iskali u tkun taf da kollu, pero le, m'hemmx arranġament. Naturalment, fost l-iktar importanti hemm l-ixju tal-40 sija, illi tapplika wkoll għal daw il-ħaddiema bla dubju, u naturalment wieħed jitkellem ukoll dwar allowances ġodda. Mawa News il-Ministru għall-Intern Michael Farrugia qal li qed tkompli tinkiteb l-istorja għal korpi dixxiplinati. Qal li wara li Gvern Laburista ta' dritt lil korpi dixxiplinati li jidħlu f'Union u sar l-ewwel ftehim storiku mal-Korp tal-Pulizija, issa qed isiru t-taħdidiet mal-unions tal-ħaddiema f'korpi oħra ħalli magħhom u mal-ħaddiema jsir l-ewwel ftehim settorjali u mhux ftehim impost minn fuq. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.